Paġna ġdida hija din it-tema li tnediet il-ħadd filgħodu hekk kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qed jimmarka l-100 tiegħu fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Dawn huma realtajiet tan-nies hemm barra. Il-COVID, il-fatt li jkun jistgħu jixtru darhom, li kollhom fejn jgħixu, li jkunu jistgħu jaħdmu u allura iva Partit Nazzjonalista ħajamel dan billi flimkien magħhom indawru paġna ġdida biex huma jkunu jistgħu ħarsu lejn il-futur b'ottimizmu imma b'realtà għaliex jafu li l-partit jaf fejn qiegħed u jaf fejn irid imur. It-tema qed tirrifletti paġna ġdida l-Partit Nazzjonalista wara ħafna xogħol ta' tisħiħ u tiġdid fl-istrutturi interni tiegħu. Paġna ġdida l-Partit Nazzjonalista bitfassil ta' politika illi tpoġġi lil bniedem fiċ-ċentru biex jitkattar il-ġid u jitqassam b'mod ġust bejn kulħadd. Paġna ġdida anke għall poplu wara xhur sħaħ ta' sagrifiċċji, paġna ġdida għall poplu illi qed jara lil Partit Nazzjonalista b'saħħtu u aktar kredibbli, kif fil-fatt juru l-aħħar surveys indipendenti ippubblikati fil-ġurnali. Partit illi bil-bidliet li qed jagħmel qed juri illi lest imexxi l-pajjiżna. It-tema tirrifletti wkoll paġna ġdida għal pajjiżna wara snin illi matulhom ir-reputazzjoni ta' Malta ħadet daqqa l-isfel frott id-deċiżjonijiet ħżiena ta' tmexxija laburista f'Kastilja. Paġna ġdida għal pajjiżna bit-tama ta' futur aħjar.